Il-Prim-Ministru Roberta Bela inaugura l-lukanda ta' 3 stilel fil-milliħa b'investiment ta' 8 miljon euro. Il-lukanda b'lisem ta' View 57 toffri veduta unika tal-bajja pittoreska tal-Adira u għandha 57 kamra. F'din l-inaugurazzjoni il-Prim-Ministru Roberta Bela spiega kif il-Gvern se jkompli jinċentiva l-attività ekonomika, anki permezz b'inizjattivi bħal żieda fir-rifużjoni tat-taxxa u paċek addizzjonali ta' 100 euro għal ħaddiema u studenti u 200 euro għal pensjonanti u dawk fuq il-benefiċċji soċjali. Dr. Bela kellu koll opportunità jisma' kif it-tmexxija tal-lukanda żammet il-ħaddiema kollha waqt l-isfida tal-pandemija. L-operatur tal-lukanda Mark Camilleri qal li minkejja l-effetti tal-imxija, l-investiment baqa reżilienti u b'saħħtu. L-operatur tal-lukanda qal kif l-affarijiet jidru pożittivi għas-settur turistiku. Minkejja l-pandemija li ħolqot bħalma f'kulħadd problemi kbar, speċjalment fl-industrija tal-turizmu, proprjetari baqgħu għaddejjin bl-investiment anke minħabba l-fatt li jidru li l-affarijiet minn Marzu il quddiem in-numri jishom ġejjin. U jekk ma jaqala xej għandu jkollna staġun pożittiv fil-kuntest tal-pandemija ovvjament. Din il-lukanda hija mamra b'restorant, Infinity Pool u servizzi oħra tal-ogħla livell. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo.